Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Ċirkolari mill-Uffiċċju tas-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana ħabbret kif se jkunu imqasmin is-segretarji permanenti fil-Ministeri rispettivi wara t-tibdil fil-Kabinett li tħabbar mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru is-Sibt li għadda. Minn barra l-istess Tony Sultana li hu bbażat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru l-20 segretarju permanenti li se jmexxu il-parti miċ-ċivil skont il-Ministeri rispettivi huma Dr. Joyce Cassar għal People and Standards fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru wkoll. Jonathan Vassallo fl-Uffiċċju tad-Deputat Prim Ministru u Ministru għal Fondi Ewropej Dialogu Soċjali u Protezzjoni tal-Konsumatur, Kevin Mahoney fil-Ministeru għal Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, Christopher Kutajjar fil-Ministeru għall Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ, Mark Musu fil-Ministeru għal Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal, Charlo Camilleri fil-Ministeru għall-Agrikoltura, is-Sajt u d-Drittijiet tal-Annimali, Emanuel Bsajla fil-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli, Ronald Mizzi fil-Ministeru għall-Ekonomija l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi, Nancy Caruana fil-Ministeru għall-Inklużjoni u s-Settur Volontarju, John Borch fil-Ministeru għall-Għawdex u l-Ippjanar, Joyce Demek fil-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza, Anthony Gatt fil-Ministeru għat-Turiżmu u l-Indafa Pubblika, John F. Caruana fil-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u Reġenazzjoni tal-Port il-Kbir, Paul Zara fil-Ministeru għall-Finanzi u x-Xogħol, Matthew Vella fil-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-Isports, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Carlos Tapone fil-Ministeru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali, Johan Gallia fil-Ministeru għall-Ġustizzja u r-Riformi fis-settur tal-Kostruzzjoni, Joseph Ketkuti u Christine Xkembri fil-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva u Godwin Mifsud fil-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi.